It-teleserje huma fost il-modijiet ta' żmien l-aktar komuni fi żmienna. Fuq it-television lokali nsibu bosta teleserje, uħud serji u oħrajn ta' natura komika li fihom il-sinna spiss jintuża b'mod kreattiv. Tara, wara li ġiet Gloria Mizzi mill-ewwel ċemplet klijenta ġdida. ġabet ir-risk tarax. Teleserje jew teledram kif kien anke magħruf iktar fi żmienna fil-passat, jirreferi għal drama li tinħadem b'mod speċifiku għat-televiżjoni. Fil-passat kienu bdew billi jieħdu id-drama li ssir fit-teatru u jibdew juru forsi biċċiet minnha fuq it-televiżjoni. Illum il-ġurnata teleserje jew teledram jinħadem speċifikament għat-televiżjoni. B'dan il-mod, illum il-ġurnata jkollna sensiela sħiħa ta' drama fejn tkun mqasma f'episodji differenti u dan id-dram ikollu storja li tingħad mill-bidu sal-aħħar f'dawn l-episodji. Issa sew jekk tkunx fi staġun wieħed jew maqsuma f'diversi staġuni, imma fl-aħħar mill-aħħar ikollok episodji li jirriflettu storja li hija drama. Kemm sendu sejda hekk? Issa lanqas għandi l-kappillan ma trid imur. Inħossni se niġġennina ġew se nibda nwersaq kemm għandi saħħa. Il-poplu Malti minn dejjem kienu ħobb id-drama, sew jekk kienx fit-teatru, sew jekk kienx barra fit-triq u anka meta beda t-televiżjoni, ovvjament fuq it-televiżjoni wkoll. Huwa mod ta' divertiment, huwa mod ta' kif persuna tirrilassa, tinsa forsi l-problemi ta' matul il-ġurnata u tintilef fi-storja. Bl-istess mod li hawn nies jagħmlu hekk bi ktieb. Imma forsi fuq it-televiżjoni bit-televiżjoni naqra iktar faċli għaliex tista' tirrilassa u tinsa iktar u tintilef iktar fl-istorja x'għandek kollox diġà impenġiles quddiemek. Trid tuża naqra inqas l-immaġinazzjoni minn meta taqra ktieb. Kif ħsatni? Il-lingwa tagħmel differenza kbira. Trid tirrifletti l-istorja, trid tirrifletti l-karattri. Punt importanti ħafna, eżempju, li ma jistax ikollok kull karattru fid-dram li jitkellem bl-istess mod, għax jista' jkun persuna jkollu klassi differenti jew età differenti, allura l-lingwa trid tirrifletti naturalment il-karattru kif jitkellem. Apparti hekk, il-lingwa għandha tirrifletti l-epoka sew jekk hijiex drama maħduma fi żmien modern jew għar minn hekk jekk tkun maħduma fil-passat, trid tirrifletti l-lingwa li kienet tintuża f'dak iż-żmien. Għal-mod tal-kelma jekk nieħdu Malti li kien jintuża fi żmien it-tletinijiet jew li kien jiġi mitkellem fi żmien it-tletinijiet hawn Malta, kien Malti iktar Ittaljanizzat eżempju, u dak irid jiġi rifless fl-istorja u fl-iskritt. Il-lingwa li qed tintuża llum il-ġurnata jekk qed tirrifletti għal Malti li qed nitkellmu llum il-ġurnata jaf ħajkollu ħafna influenza ta' Ingliż fih, jaf ħatkun lingwa li forsi ma tinstemax daqshekk Malti tajjeb. Imma suppost din tirrifletti il-mod kif il-poplu jitkellem bħalissa. Jiġifieri jekk għandek numru kbir ta' nies li qed nistgħu ngħidu forsi ikissru l-Malti biex jitkellmu, fil-verità it-teledram għandu jirrifletti dik l-istess lingwa. Suppost jekk inti għandek klassijiet jew għadiet soċjali differenti fl-istorja, dan irid jiġi rifless fil-lingwa. Inti jekk għandek avukat ħajitkellem differenti minn tabib u ħajitkellem minn xi ħadd li forsi ma komplix jistudja l-iskola. Il-lingwaġġ jinbidel ħafna minn persuna għall-oħra. Anka sempliċement mir-raħal jew ieħor li niġu minnu l-età tal-persuna, dan dejjem għandu jkun rifless fil-kitba ta' teledram. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università,
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.